tassew sora Ranċini, għax għatmetli, inti kif spiċċajta unġew? Tassew. Għax inti pretendejt li jena niftaħ qalbi miegħek, ux veru. Mux jena u inti bissa u għawġew ma xaħat trid tgħid kelma ngħid jien mhux hekk? Mela ħanfemek, piccolo cagnolino rosa. Jiena nippreferi nkellem lil dak il-ħajt milli niftaħ qalbi miegħek. U taf għaliex? Għaliex? Lo sai il-perché? Perché? Perché kull ġebla li tifforma parti minn dak il-ħajt hija ferm aktar interessanti fis-sempliċità inanimata tagħha minn kull kelma li toħroġ minn dak il-ħela ta' spazju li għandek ġon of switchek li fuq kull bniedem ieħor jissejjaħ ħalq. Fimt issa? Le. Appunto. Insomma, jena spiċċajtaw minħabba gaffiero. Kissa mod ieħor. Issa ħajkollok tgħidli. Et għanqalli ċentu interess issa. Għax ħanajdlek, Sura Ranċini, fl-axħar kontest li ħadsem fih, tifhem, bdew jiġru ħafna accidents strambi lill-parteċipanti l-oħra. Bħal xiex? Per eżempju, min inqatawlu l-brejkijiet tal-karozza u ħabat, min daħlitlu siqu ġol-palk u kisera, kien hemm wieħed kombinazzjoni ħallat-tieqa tal-kamra tal-sodda miftuħa u kombinazzjoni daħlitlu xieda żnażan taħt l-imħadda. Kien hemm ieħor kombinazzjoni sapruħu inkullat mas-sodda jew infetaħlu l-gloj mal-lejl jew ma nafx. Ħafna kombinazzjonijiet strambi kolli ngħid. Iva, u hekk għall-surġenta l-istess ħaġa. Imma peress li ma kien għatfadal ħadd iktar waħelt jiena. Ġifieri inti qed tgħid li inti ma kellekx taqsam xejn. U inti taħseb li jien ħanemnek? Xejn ma kellix naqsam jien, assolutament ma għamilt xejn. Vera, xejn ma għamilt, xejn ma għamilt jien. Kollox il-mami għamlet. Issa blakka li zarbun, piccolo majaletto del Kanada. Irrid nara wiċċi fih. Ifimni, mela minix il-bottax, diġa qed nara wiċċi fih. Le, neħħi dik il-ħaġa nefasta minn qudiem iż-żarbun. Mela trid nixxif li l-ġilda bir-rifless. Parlament. Gufa tal-ħamir, kumpless ta' megalomanija sfrenata bnew. Basta ġabu Renzo Piano. Flok bib, kefa onore għalla sua maestra Valletta, tefa la xaqta. Ix konsenejt. Mwajja Sur Carmelo, immissara kem sebbaħnija iktar il-belte u fl-2018 sessir il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ma ċertu. U Chairman Jason. Skur, eżatto. U aħna, bħala ambasċatur tal-kultura, poġġejna l-dak l-imbeċilli ta' Peter Andre. Nixtieq nara l-missirijiet il-patria jisfnu misteri jizger waqt il-kbir l-assedju, qed tifhem. Ikakki fuq il-kultura, Peter Andre. U għeja, Sora Ranċini, tgħidlix li m'għandux kultura, Peter Andre, ta' biss għandu abdominals jisu statwa tal-alla Grik, ħanejdlek. Mysterious girl, I wanna get close to you. L-unika ħaġa li għandu mill-allat Grigi hija l-karriera għax estinta ġaħan. Iva, ma tafx naf ngħid jiena li l-pjazza nippreferija kif kienet qabel għax kien ikun isbaħem mill-karnival. Serraħ moħħok, puffo. M'għandekx għax istinkwieta, għax il-karnival hemm baqa'. L-unika ħaġa differenti li issa bnewlu tempju, qed tifhem. Il-mara, Anġlu bisnin ta' xi fajk ibni, trid taħsadlu rasu qabel ma jgħallik, qed tifhem. Mela sewwa kienet tgħidli l-mami ħasibha tajjeb Joseph Muscat. X'għandu x'jaqsam Joseph Muscat ma' din kollha, ignorant. Għax li l-Anġlu ħasadlu rasu qabel ma għallieħ, qed tifhem. Ole, din oħra din bħalek. Xiex simpatika, gustuża u bjonda. Le brutto cagnolino rosa, insulta l-kull mammiferu li qatt wera wiċċu f'din id-dinja patetika, qed tifhem. Bejnietna ta' fiex tfakkarni din. Fiex tfakrek, Sur Karm? Fi flix kun imbit ta' sebajnijat, qed tifhem. Għalfejn? Għax kull ma joħroġ minna jqallak. Għabdek uġi ħtarax f'żew sekondi u minnon għal fuq vojt. Qed tifhem.